Kif it-taġel ġib it-temperatura bl-eżatt, ma jridx ikun vera temperatura baxxa waqqas olja żejjed, trid ikun moderat. U dawn il-pancakes ma jiġux irqaq ħafna. Ftakar huma tal-Barley u jeħxin il-ħin kollu dejjem trid iżidu l-ilma jew l-ħalib. Hawnhekk għandna pancake oħra. Mbagħad jibdew isiru mill-ewwel. L-ewwel waħda tieħu l-ħin u mbagħad tibqa' għaddej. U hekk għandna l-pancake listi. Għattuhom. U hekk għandna l-likwidu tal-Barley tal-pancakes. Issa hekk jiġri jesalli u jkun maqgħod iż-żejjed dejjem iżidu l-likwidu u jekk ikun fadal li kamlu ġo kontenatur u jerġa' ħawdu ġol Nutrimix bi ftit ilma jew ħalib. Issa naraw kif anke inkomplu l-proċess ta' din ir-riċetta. Mela. Issa hekk jien għandi it-taħlita li għamilna il-bassal, is-salamun, jiena rrid li nħalli parti minnu dan hawnhekk. Ħanerfa' ftit minnu. Sa daw vera jiġu tajbin għaliex jien nagħmel hekk kara. Ftit żgħira fil-qiegħ ħanħalli hekk kara. Nħalli ftit imxerret ndawwer mal-pajella flok ma tagħmel salsa. Salsa tiegħu hija din it-taħlita tal-ispinaċi. Naqbad il-pancakes u nibnihom. Jisni qed nagħmel torta. Ħanurikom ftit kif qed nagħmilha. Jisni qed nagħmel flan. Naqsek kollox. Waħda fil-qiegħ. Tajjeb hekk. Issa. Nferrex din it-taħlita. Jissu marfa kbira fuq kull pancake. Ma mbagħad ħataqtaħha bħal lasagna. Mhux ħadd tiġi pancake. Forma qed nuża ġin, qed nuża dawn il-pancakes li għamilna bil-Barley tħannihom, ġibni ħtqiq. U hemmhekk għandna l-ewwel taħlita. Issa fadalli ftit rikotta. Naqbdu ftit rikotta. Nferxuha biċċiet hekk. Marfa rikotta. Li ma s-sajran vera tagħmel toma tajba dik. Mela x'għamilna? L-ewwel sajjarna qattajna l-kurrat. Tħanna l-ispinaċi mal-ġobon, żidna s-salamun u t-tewm. Issa dan, nferġu naqrek. Naqbdu l-pancake u nerġgħu nagħmluha forma ta' fjura. Waħda mrikba fuq l-oħra. Tajjeb hekk. Mbagħad inferxu t-toqlija li fadlilna. Spinaċi, salamun, kurrat, ġobon u tewm. U qasanna żejt, jekk trid tagħmel naqra butir, għamilna ftit butir. Iva, skużawni mal-kurrat, imma għal min irritu, mhux bil-fors. Dan fadlilna il-pancake hawnhekk. U issa kull ma fadlilna huwa nitħnu ftit rikotta, ġobon u ġews fil-wiċċ tal-dish
u bekk nkun nistgħu insajruh għal madwar 10 minuti bil-griljożu. Ibqgħu hemm ħalli nkun nistgħu nidħlu dir-rikotta l-ġews u l-ġobon flimkien u naraw kif ħajjiżvolġi dan id-dix. U għek jena preparajt il-Nutrimix biex namlu it-salza tar-rikotta bin-Nutrimix. U xirridu namlu? Għandi rikotta, sajndi ħafna drabi namela flok krema. U għandi ġobon maħkuk li huwa regato. Issa, maħħom ħanuża ilma. U dejjem infakkarkom ħanuħu l-opportunità li ilma għandu jkun ilma tajjeb. In-nimbus qed tiggarantilek li kollok ilma tajjeb u nadif. It-toma l-benna tan-nimbus tajba biex issajja l-ikel bħal brodu, soppa tal-lilaġin ta' mettew il-kafè u tixrob għaliex in-nimbus ittik ilma ta' kwalità. Biex inti dduq l-ilma tista' tiġi anke l-Malta Trade Fair qed inkunu hemm sas-7 ta' Lulju. U barra minn hekk inti wkoll tista' ċempel fuq 2-1 4-4-4-3-1-7 2-1-4-4-4-3-1-7 kull taqbad il-word marketing biex bekk nkun nistgħu ntuk spjegazzjoni għaliex nimbus, x'inhi d-differenza bejn nimbus jew inkella magni oħra li anke ssib għand il-word marketing, fil-fatt nistgħu aħna nofrulek din il-consultation mingħajr ħlas. Allura telefona tal-bot 2-1-4-4-4-3-1-7 u issa tnagħmel rikotta u ġobon. Flok krema. Nħawdu kollox flimkien u issa ħanraw sen nużaw programm. Il-programm dejjem nużaw tat-salsa. U għawek għanna it-salsa tar-rikotta u l-ġobon lesta. Pero jiena nixtieq inżidlu ingredient ieħor. Ftit ġews daqs 100 gramma ġews mingħajr oxra u għawek jiena ma rridx inkissru ħafna. X'nagħmel? Grazzi għan-Nutrimix tipprovdili wkoll li jkolli il-pals. Mela jiena naqbad il-pals, nixal il-magna jkolli il-pals u nibda. U għek ikun bizzejiet, mela sa jkolli l-ġews bil-biċċiet fil-salsa tar-rikotta. Issa hekk inferrex din ir-rikotta li żidna l-ilma u l-ġobon magħha. Infatti għandi l-biċċiet tal-ġews f'biċċiet arahom qed jinżlu. U din riċetta vera bnina u tinqata bħal lażanja. Ġifieri hawnhekk inti bi ftit balli, bajt, ħalib, rikotta, kurrat, kif ukoll l-ingredienti kollha li inti tista' tieħu minn issa fuq in-Nancy homepage, din kull ma ħaddieħu 20 minuta nofsija u jkollok din ir-riċetta x'isservi dejjem tajba u bnina għal dawn iż-żminijiet. Jien issa ħankolli ċ-ċans nagħmlilkom ftit laħam, ħankompli għaddejja malajr għax ma nistax noqgħod hekk ma nagħmlilkomx din ir-riċetta. Hawnhekk jien għandi il-gradilja tas-sistema waterless li vera qiegħda l-qalbi nuża kważi kuljum, speċjalment dawn iż-żminijiet. Hawnhekk ġiet f'temperatura li ftakar qed insaħħan il-gradilja, din il-gradilja tas-sistema waterless, malaj qed nagħmilha biex tiġi f'temperatura nibda nixwi u jien se nagħmel. Hawnhekk għandi ftit salzett tal-Malti. U jiena nħobb nagħmlu f'blad inżarek. Neħilu l-ġilda ta' barra, inkolli ċans ħafna drabi intoġob, speċjalment fil-barbecues, inkun sajjartu xwejtu f'din il-gradilja u jieħdu gosbi ħafna għaliex nagħtih bħala starter hekk u kulħadd jibda jnaqqar jibdew għast immaġina kemm jirħithom tajba. Jiena nieħu opportunità nirringrazzja l-Snow White Meat and Poultry għal kull tip tal-laħam li nipprovdunna, il-Big Fresh għal kull tip ta' ħaxix, il-Connie's Fish Shop għal ħut li jkollna fil-programm, il-Emmys għall-lews u l-ġews u ħafna affarijiet oħra, u kif ukoll nixtieq nirringrazzja l-Scott's Supermarkets għax itina ċ-ċans li jkollna l-groceries kollha. Grazzi Scott's li ssibkom f'Malta kollha. U għandi ftit laħam
ħanqedu fuq il-gradilja, dan huwa biċċa laħam tajba taċ-ċanga. Illum hekk ħanamlu l-barbecue tiegħi. Għandi t-tiġiġa fil-griljoso u għandi il-laħam li ħanixwieħ f'din il-gradilja. Issa dejjem infakkarkom li l-laħam ikollu ċans jeħel, tmissux jinqala waħdu, ħanitfalu xi ħaġa favorita tiegħi li huwa tewm u bżar aħmar ħelu. Tajjeb, jekk inti trid titmelħu bżar. Melħ dejjem nissuġġerixxi li tagħmel ftit, jiena ġiġa għamilt minn qabel għax inħobb nitfal melħ qabel ma nsaħħan il-gradilja. Hemmhekk għandi dawn l-ingredjenti nagħlaq bilatu. Il-laħam jeħel mal-gradilja biex joħroġ x-xaħam tiegħu, imma f'dal każ peress jaraq tlatu ħajkollu ċans joħroġ il-mineral salts tiegħu, il-gravy tiegħu u l-laħam jinxtewa tajjeb u nista' neqleb u jinxtewa min-naħa l-oħra. U issa wasanna biex nagħmlu ftit ġelat. Ibqgħu hemm. Il-griljosa lestili it-tiġiġa u kif ukoll il-patata mixwija. Ħanaraw kif ġew. Fil-fatt jiena l-aktar ħaġa li tolqotni hija li meta nkun qed insajjar u l-ikel jibqa' tajjeb hekk bid-daqs tiegħu kif suppost, anke t-tiġiġa li kemm ġiet sabiħa. Hawnhekk għandna t-tiġiġa mixwija, telliminanna x-xaħmijiet u magħha nistgħu noffru dawn ir-roast potatoes. Xi ġmiel. Ftit patata u roast potatoes ma' dan il-laħam li llum qegħdin insajru kif ukoll mal-pancakes li qed nagħmlu, allura għandna ikla kompleta. Hawnhekk mela għandna l-ewwel dish li xtaqt ngħidilkom kemm jiġi sabiħ bil-griljoso u issa ħanaraw il-laħam. Wow, kif sarinna! U dan ħadilna 6 minuti biss. Dak ir-riżultat li tik dik il-gradilja tas-sistema waterless. Nista' ngħid is-sistema waterless kollha. Prova 2-1-4-4-4-3-1-7. Ejja żurna fil-fira sas-7 ta' Lulju qegħdin il-Malta Trade Fair ta' Qali. Nieħdu gost nintaqgħu magħkom, nieħu gost inti tiġi għandi biex indewqek xi ħaġa tajba. U issa ħanamlilkom xi ħaġa tajba. Ħanamel ġelat bil-frawli u l-cranberries. Għandi hawnhekk il-cranberries xotta, daqs 100 gramma. U għandi ftit frawli friżata, sa drajtuni sew li nagħmlu l-frawli friżata. Ħannitfaħħa fil-Nutrimix. Inti kull meta tagħmel huwa ħalli l-frawli, l-frott li inti għandek friżat minn sigħat jew aktar. U m'għandek xejn problemi, sa nagħmilha minn għandi l-frawli 500 gramma. 100 gramma cranberries ċotti u l-arinġa masura. Kull ma rrid nagħmel issa ikolli latu tan-Nutrimix magħluqa, però għandi bżonn it-thermostick. Ħannaraw kif ħanaħdmu. Mela rridu nneħħu latu li għandna fin-nofs, nġibu t-thermostick, nitfaw il-magna fuq il-programm, nixallu l-magna u nitfaw fuq il-programm tal-ġelat. U hekk għandna l-ġelat lest tajjeb biex nistgħu nikluh immedjatament. Issa l-ġelat tista' tagħmlu ta' xi trid inti. Illum għamilna frawli, cranberry u l-orange. Jiena llum għal darbohra nixtieq nirringrazzjakom tal-li segwejtuni, nirringrazzja għal dawk kollha li sponsorjaw il-programm, nirringrazzja lilkom li tagħmlu li likes, użaw ir-riċetti tinsix tidħol fuq Nancy homepage, naħdu gost hekk iżżuruna tiġu il-fira ta' Qali, il-Malta Trade Fair u kif ukoll iċċemplulna fuq 2-1-4-4-3-1-7 tal-ġelat għad-direttur tagħna. U barra minn hekk nixtieq norikom l-aħħar dix li għamilna llum. Id-dix li vera qiegħed tal-qalbi araw l-ikla tajba u nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Saħħa.